sħana insapportabbli, droga u mediċini out of stock. Din is-sitwazzjoni tal-bikki li qed tiddomina fil-ħabs bħalissa e kif il-priġunieri qed jgħixu fl-ar kundizzjonijiet possibbli. Fi sħana tremenda li qed tolqot lil pajjiżna. Priġunier li tkellem ma' Net News qalilna li sħana tanti kbira li wħud mill-ħabsin saħansitra qed jispiċċaw itihom ħasħażin. Nies bdew jaqgħu bis-sħana, in-nies bdew jaqgħu ħasħażin beda jtihom bis-sħana. Dan l-istess priġunier spjega kif dawn il-persuni li jkunu għadhom kemm daħlu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jintefgħu imsakrin f'ċella l-ġimgħat sħaħ bla aċċess għall-arja ta' barra. Bniedem ma jkollux flus u titfgħu ġoġella u tħallih għal 3 ġimgħat 4 ġimgħat mingħajr fan, vera tbatija. U dan meta f'kull division hemm biss friża waħda biex taqdi madwar 80 ħabsi. Riżultat li f'din is-sħana qed ikollhom jixorbu ilma kważi jaħraq e kif din il-friża ma tipprovdix spazju ta' ħażna għal kulħadd. F'kull division li hawn one freezer, friża waħda. Jiġifieri 80 people, 80 persuna. Kif nistgħu aħna nilqedaw freezer waħda. Aqqas għandna fejn qiegħdu l-ilma, l-luminati, l-affarijiet li nistgħu nixtru fuq ix-xierja tal-ġubun u affarijiet ikollhom imollulna. Apparti minn hekk qed joħorġu wkoll allegazzjonijiet serjissimi li reġa' hemm rapporti ta' droga tiġri ma' saqajn. Hawn droga reġa' fil-ħabs inħabbu n-nies bid-droga ġifieri out of control. Priġunieri oħrajn lanqas biss qed jingħataw il-mediċina li għandhom bżonn hekk kif jinsabu out of stock. Hawn minnu diabetiku min ibati bil-qalb. Mhux qed ikollhom mediċina qed ikunu ħafna out of stock. U qed ikollhom iqattaw jum wara li ieħor bl-istess tibdila minħabba li jekk iridu iktar minn 2 uniformijiet ikollhom jixtruhom. Ituk 2 pari uniform toqgħod bihom bil-fors ma tistax ituk 2 biss ma tistax titlobhom iktar tiddixxihom minn fuq ix-xirja u vera għoljin. B'dan il-priġunier qed jisħaq li l-ħabsin qed jispiċċaw joħorġu qar minn kif daħlu. Suppost ikollok tirriforma ruħek, meta minflok tirriforma ruħek toħroġ qar. Dwar is-sitwazzjoni ilu jitkellem għal żmien twil il-professur Endro Zoppardi fejn fost l-oħrajn fl-aħħar jiem kien żvela li wħud mill-priġunieri qed ikollhom jinħasslu barmil mimli bl-ilma minn pajp. U dan apparti l-ħabs li fih hemm madwar 700 priġunier mhuwiex mammar b'mod xieraq sabiex iċ-ċellel ikunu ventilati kif suppost. B'Endro Zoppardi jgħid li t-temperatura fiċ-ċellel kapaċi titla l fuq minn 30 gradi Celsius f'ċertu ħinijiet tal-ġurnata minħabba l-fatt li f'ħafna ċellel m'hemmx ventilazzjoni.